Il-ħadd fakkar id-69 xahar mill-assassinju tal-ġurnalista Defni Caruana Galizia fejn velja organizzata quddiem il-qorti, it-tliet kelliema li jindirizzaw din il-velja u raw id-diżappunt tagħhom lejn il-gvern ta' Roberta Bela wara li nhar l-erba' li għadda id-deputati laburisti vvutaw kontra li ssir inkjesta pubblika dwar il-mewt ta' Gian Paul Sofia huma kritikaw il-magna tal-ispin tal-Partit Laburista li bħalissa dejja bl-insulti kontra Gian Paul. Isabel Bonnici kritikaw ukoll il-medja tal-Partit Laburista assistiti mix-xandir tal-Istat li qed ixerdu l-idea li l-vot ta' nhar l-erba' kien vot favur il-ġustizzja. Qalu li dan kollu mhux sorpriża għaliex kienet saret l-istess ħaġa lil Defni Caruana Galizia u lill-familja tagħha, dan peress li huma wkoll kellhom jiġġieldu għal sentejn sħaħ biex tinfetaħ inkjesta pubblika dwar l-assassinju tagħha. It-tliet kelliema sostnew li hija l-attitudni laxka tal-gvern li għala għajnejha l-kollox l-aqwa li tal-qalba qed idawru lira li waslet għal qtil ta' Defni Caruana Galizia u ta' Gian Paul Sofia fejn il-weġa li li għal poplu dil-ġimgħa hija l-istess weġa li kellha ssofri l-familja ta' Defni Caruana Galizia. Gian Paul Sofia u Defni Caruana Galizia kienu tnejn vittmi tal-ħbiberiji bejn politiċi u kriminali. It-tnejn vittmi ta' amministrazzjoni pubblika li taħdem bħala ingwanta fuq id il-politiċi. It-tnejn vittmi ta' rejba tal-prinċipju li l-flus jiġġustifikaw kollox anke meta jinqatlu l-persuni.